Fuq il-programm Kalamita kemm il-darba tkellimna rigward kundizzjonijiet u anka vizzi illi wieħed ikollu, kultant ikunu jidhru pereżempju bħal alkoholiżmu minn wieħed ikun jabbuża mix-xorb. Naturalment ikun jidher jekk dejjem ma jabbużax fl-iskit ta' daru, però hemm problemi oħra illi min ikun fil-familja jkun jaf bihom bħal problemi tal-lob, il-vizzju tal-lob. U għalhekk se nitkellmu rigward dan flimkien ma' Kane u Shirley kif intom l-ewwel nett. Ninsabu tajbin, ringrazzjawkom lilek Marisa u l-tim ta'kom ta' Kalamita fissem il-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli u fissem il-kollega tiegħi Shirley Abela. Insellimkom u nsellem lit-telespettaturi li dejjem jarawna minn ġewwa djaru. Eżatt. Aħna meta nitkellmu rigward dan is-suġġett waqt il-programm Kalamita m'aħniex qegħdin niġġudikaw lil ħadd l-ewwel nett. U lanqas qed nitkellmu fuq dawk li jilagħbu xi lottu jew jilagħbu xi numri naf imorru xi ftit bingo, mhux fuq dak qed nitkellmu. Imma qed nitkellmu fuq min għandu problema kompulsiva tal-lob, jiġifieri ma jistax jikkontrolla lilu nnifsu fejn jidħol il-lob. Illum sfortunatament anke permezz tal-internet dan il-vizzju qed jikber u qed jiġi estiż anke maż-żgħażagħ għaliex illum kif tafu qed ikun hemm ħafna siti li jħeġġuk anke biex tilab u għalhekk forsi qed naraw aktar problemi fost etajiet iżgħar milli konna naraw qabel, però jibqa' l-fatt li dan huwa vizzju li mhux biss jaffettwa lil min ikun qed jilab u li jista' jwasslu għal vizzijiet oħra, imma wkoll il-membri tal-familja li ħafna drabi laqqas biss ikunu jafu. Isiru jafu meta l-problema tkun daħlet vera fil-fond u dak li jkun ma jkollux kontroll. X'inhuma l-mistoqsijiet illi wieħed għandu jistaqsi lilu nnifsu biex jieħu stampa ċara ta' jekk huwiex verament għandu problema l ħebda nsaqsi lin-nifsi jiena kapaċi jekk għandi 100 euro infaddala pereżempju x'inhuma dawk il-mistoqsijiet li ħanamlu eżami tal-kuxjenza ma' nfusna x'wieħed istaqsilu nnifsu. Sawa, il-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli kif qed tajjeb ħafna inti Marisa maħniex kontra il-lob bħala attività rikreattiva, bħala attività ta' gost li wieħed juża bħala delizzju. Aħna nidħlu fix-xena meta dik l-attività tibda tiftaħ it-tieqa bil-mod għall-vizzju tal-lob. Il-vizzju tal-lob hija realtà illum il-ġurnata. Bil-mod il-persuna laqqas ikun jaf u li illum jilab 10 euro, għada jilab 20, dejjem jolli il-limitu finanzjarju tiegħu. Mhux limitu finanzjarju biss importanti li nitkellmu fuqha ma limitu ta' ħin ukoll. L-etajiet ivarjaw minn etajiet żgħar għal etajiet kbar, importanti ħafna li nimxu mal-linja tal-kontroll meta nilagħbu, linja tal-kontroll ta' budget u linja tal-kontroll ta' ħin. Minn tfal tagħna sa żgħażagħ u adulti. Sfortunatament, meta jibda jinqabeż dak il-limitu tinqabeż dik il-linja tal-kontroll, l-attività tal-lob tibda twassal għal dak li ngħidulu lob kompulsiv. Lob kompulsiv x'inhu? Meta inti tibda tagħti importanza żejda lill-lob. Meta il-lob jibda jieħu l-ewwel post u t-tieni post u t-tielet post inti tibda tħallihom għall-familja, għal affarijiet importanti bħal ħajja soċjali tiegħek mal-ħbieb, il-ħajja soċjali tiegħek mal-maħbuba tiegħek, mal-maħbub tiegħek. Minn dik il-kompulsività naqgħu mbagħad għall-lob patoloġiku. Lob patoloġiku meta l-persuna ma tagħti importanza lil xejn u lil ħadd ħlief il-vizzju tal-lob. Meta jiena nħobb niddiskrivija hekk, meta persuna torqod bil-lejl toħlom li rebħet, toħlom li qed tilab, tqum filgħodu ma tagħti xejn la lill-familja tagħha, la lill-mara tagħha, il-mara tiegħu, ir-raġel tagħha, l-tfal, laqas lix-xogħol u tagħti importanza biss lid-dinja tal-lob. Hemmhekk aħna bħala fondazzjoni nidħlu biex ngħinu għandna s-servizzi tagħna ta' għajnuna nibda biex insemmi s-servizz 1777 inħeġġeġ lil kull min għaddej mill-vizzju tal-lob immur għal-mistoqsija tiegħek. X'inhuma l-mistoqsijiet li wieħed għandu jgħid lilu nnifsu. Il-logħba qed tikkaġunali dwejjaq, wara li nilab qed inħoss il-kuxjenza tniggiżni, biex nilab jiena qed nissellef flus li m'għandix,
Jew inkella sansita nuża flus illi jmorru għal bżonnijiet ta' kuljum u nħalli pereżempju l-familja mingħajrhom dawn. Ġifieri dawn il-mistoqsijiet li rridu nagħmlu x'hekk. Meta il-persuna meta jkun kwiet u jien nħobb insemmi fiskiet u jsaqsi lilu nnifsu dawn mistoqsijiet u jinduna li iva qed jagħti importanza żejda lil-logħob u għaddej mill-vizzju, hemmhekk nagħmlu kuraġġ lill-persuna, ċempel, l-għajnuna qiegħda hemmhekk, għandna staff imħarreġ sena sħiħa, il-call center tagħna mis-7 ta' Jannar li għadda infetaħ 24 siegħa, nisimgħu l-istejjer tagħkom, nirreferukom għal aġenziji terzi wkoll, aħna qegħdin hemm biex ngħinukom. It-tir tagħna huwa biex nisimgħu l-istejjer tagħkom u ngħinukom. Tiddejqu xejn, l-ewwel pass huwa l-aktar pass diffiċli ċemplu 1777 u se ssibu l-għajnuna kollha. Tepwiz, Shirley, kif bħala fondazzjoni intom kif qegħdin taħdmu biex tilqgħu din il-problema minn kmieni, ġifieri tħossu intom ħassejtu neċessità wkoll illi tmorru ġol iskejjel u tgħallmu lit-tfal għaliex temnu illi l-problema tibda anke minn età żgħira. Dawn l-affarijiet kollha apparti dawk li jaraw fuq l-internet imma li jaraw pereżempju tfal in-nannitu l-ġenituri jagħmlu. Aħna bħala pajjiż, aħna pajjiż bħala ġenerazzjoni, bħala nazzjon illi nħobbu nilagħbu ġifieri li dan qed nittrażmettu it-tfal iva jew le. L-ewwel ħaġa nibda biex dejjem insemmi li l-fondazzjoni taħdem mal-Ministeru għax-xogħol u l-Edukazzjoni, hawnhekk fejn nidħol jiena fejn qed nagħmel daw it-talks lill-istudenti. Inkompli fuq dak li qal il-kollega tiegħi Kejn tkellem iktar fuq l-adulti. Jiena ħan nirreferi iktar għat-tfal. Nirreferi iktar għat-tfal għax nemmen li llum it-teknoloġija kibret. It-teknoloġija ħadet post biex ngħidu hekk il-logħob li konna nilagħbu aħna qabel fejn m'għadux jeżisti llum. Din il-fondazzjoni nedit kampanja edukattiva fl-2015 fejn qiegħda tersaq lejn dawn l-istudenti. Jiena stess immur nagħmel dawn it-talks lill-istudenti tar-raba' sena fl-iskejjel primarji ta' madwar Malta u Għawdex. Jiena għandi preżentazzjoni fejn użaw anke l-maskott tal-fondazzjoni u il-preżentazzjoni tinkludi fiha wkoll informazzjoni edukattiva biex it-tfal lan tagħha jibdew jifhmu il-kunċett ta' x'inhi ċittadinanza diġitali kif ukoll ir-responsabbiltà kif għandek tilab. Jifhmu wkoll il-differenza bejn il-vizzji li hawn ħafna llum u il-ħin eċċessiv li qegħdin iqattaw jilagħbu dan il-logħob li permezz tek għadha pitada jista' jwassal għal problema li jista' twaqqagħhom anke fil-vizzju. Tħoss forsi li anke dawn il-games li jkollhom fit-tablets it-tfal jistgħu il-qudiem iwaslhom kif għattep inti, jisna qed nużaw dawn il-gadgets illum il-ġurnata bil-ħajja maġla li għandna biex it-tfal jew inżommuhom kwieti, jew inkella inżommuhom okkupati, jew biex inżommuhom happy, vera? Jiġifieri dawn l-affarijiet jistgħu il-qudiem it-tfal jidħlu f'dan iċ-ċirku li bil-forsi rid nilgħab pereżempju u jiena nemmen li hemm relazzjoni, forsi mhix diretta, indiretta, ma relazzjoni qed hemmhekk. Eżatt. Ir-relazzjoni qed hemmhekk u tant qed hemmhekk li jiena iktar ma jmur iktar ma qiegħda niltaqa' mal-istudenti, iktar qiegħda nieħu response feedback mill-istudenti ta' kemm il-logħob daħal ta' kuljum fil-ħajja tagħhom. Għax kif insaqsihom intom tilagħbu bit-teknoloġija tużaw kulħadd jolli subgħu. Ġifieri din hija realtà, din hija xi ħaġa li qed ngħixuha. Qed ngħixuha. U iktar ma jmur, iktar qed iżżid mhux tonqos. U dikki illum it-tfal iż-żgħar biex qegħdin jilagħbu bil-flus, però għandhom aċċess. Pitada ħajwassal. Kif qed tgħid inti, għandhom aċċess, jiena nagħmel appell hawnhekk lill-ġenituri, credit cards jiġru fid-dar. Mela. Passwords u PIN numbers dawn irid ikunu merfuqajn għaliex it-tfal ma tafx x'ifettilhom jagħmlu. Jaf jaqbdulek il-credit card, jibdew jilagħbulek inti ma tindunax statement irċivih
fl-aħħar tax-xahar u dan jaff ibatlu ilek credit card, dawn huma każi li jiġru, ġifieri mhux każi huma waħdiet vera, imma jiġru. It-tfal qed ikunu esposti għal ħafna llum bombardjati b'dawn it-tipi ta' riklami u sfortunatament ir-riklami jintoħġbu ġifieri fil-pożittiv u fin-negattiv. Aħna m'għedx ngħidu li t-tfal maħluhomx jużaw it-tablet ta' ġifieri xejn minn dan, però li inti wieħed jikkontrolla l anke l-ħin li ma tħallihx li jsir dipendenti fuq it-tablet pereżempju, li juża biex jistudja u forsi dik il-fraction ta' ħin biex nilabu. Dawn huma kollha affarijiet li jistgħu l qudiem waslu sfortunatament ta' riperkussjoni tal-lob. Tħossu li forsi nies li għandhom inqas valur monetarju fidejhom jirrikollu aktar għandu nies dawn li għandhom ġifri fis-sens u narab din il-mistoqsija min ma jkollux flus jittama li xi darba ħajirbaħ. U allura forsi jkun iktar prone li jaqaf dan it-tip ta' vizzju. Tħossu li din hija realtà? Ara, mill-aħħar statistika li ħarġu l-Awtorità tal-Lob għas-sena 2017 fil-konsum ta' servizzi tal-lob minn popolazzjoni Maltija, il-poplu Malti nefaq 128 miljun. Fl-2017, 3 miljoni aktar mill-2015. Il-lob kif jgħidu mill-naħa finanzjarju jivendi ħafna. 53% tal-popolazzjoni labu bi flus. Issa, minn dawk il-53% l-aktar li labu ma' żgħażagħ ta' 18-il sena l-fuq u ċittadini anzjani, ċittadini adulti minn 45 sena il-fuq. Daw kollha taħt il-kappa tal-livell tagħhom edukattiv huwa l-livell sekondarju, dak li ħareġ mill-istatistika. Issa minn dawk li labu bi flus, 1% sa 2% irrapportaw il-vizzju tal-lob. Ġifieri aħna qegħdin nitkellmu bejn wieħed u ieħor għandek 1800 u 3900 persuna f'dik il-bracket. Jiena qatt ma nallarma lil ħadd qegħdin fi bracket medja tal-Unjoni Ewropea wkoll. Imma dejjem insostni fuq il-punt li permezz tal-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli l-għajnuna qiegħda hemmhekk. Aħna għandna staff nerġa' ngħid imħarreġ lesti biex nilqgħu it-telefonati tagħkom, nisimgħu l-istejjel tagħkom. Anke b'mod anonimu vera. Iva, b'mod anonimu huwa free phone, linja ddedikata solennement għal vizzju tal-lob. Nixtieq nagħmel punt ukoll li inħeġġeġ lin-nies hemm barra biex iċċemplu l-istess numru 1777 u jagħmlu appuntament magħna biex nimlew magħhom il-formola ta' esklużjoni, is-self-bearing form. Hija formola li bħalissa qegħdin nagħtuha ħafna importanza. F'din il-formula ta' esklużjoni, il-persuna tkun qed teskludi lilha nnifisha minn casinos u ħwienet tal-lob liċenzjati mal-awtorità tal-lob. Tista' teskludi lilek innifsek għal 6 xhur, għal sena jew inkella għal perjodu indefinit dejjem jekk tipprovdi ċertifikat mediku li fuqu jkollok miktub li inti qed bagħti mill-vizzju patoloġiku tal-lob. L-għajnuna qiegħda hemm ċemplu 1777 aħna kif qalet tajjeb ħafna il-kollega tiegħi Shirley Abela induru it-tfal tagħna għaliex nemmnu li il-problema għandha tiġi ttekeljata minn età tenera imma mhux biss. Għandna bżonn niftħu wkoll għajnejn il-ġenituri kif qed tajjeb inti ħafna int Marisa. Irrid ikun hemm kontroll, irridu naraw x'qegħdin jagħmlu tfal tagħna fil-ħin liberu tagħhom, irridu nipprovdu alternattivi għal dawn il-gaming consoles. Illum sfortunatament ma dekx tara dawk it-tfal jilagħbu barra. Il-ħajja soċjali ta' tfal tagħna fejn marret. Inbidlet dik ir-realtà. Hija realtà, hija sfortuna llum il-ġurnata. Allura hija flimkien aħna naħdmu ħafna ma' aġenziji terzi, mhux il-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli biss tilqal daw il-persuni bil-vizzju, imma wkoll Gamblers Anonymous, Caritas, FSWS, setqa, ejja ħankomplu naħdmu flimkien ħalli dejjem ngħinu il-daw il-persuni qegħdin ibagħtu mill-vizzju. Grazzi lil Shirley, grazzi lil Kane, tħallux il-lob jirbaħkom. Il-lob qiegħed hemm biex ikun tal-alienazzjoni forsi jew inkella biex ngħaddu ftit ħin u mhux biex nonfqu kull ma jkollna fil-lob u sansitra niddejnu biex nilagħbu għalhekk importanti wieħed 777 jekk inti tħoss jew taf lil xi ħadd li għaddejn minn din il-problema. Grazzi lilkom, ser inkomplu bi ftit riklami, ibqgħu magħna.